Il-fira tal-karrieri marbutin ma' settur tal-gaming, Sigma, se ssir b'mod virtwali minħabba l-imxija tal-COVID-19. Din se tkun l-ewwel darba li dan l-avveniment, li sena l-oħra tira mal-15,000 persuna, se jsir online. F'kummenti ma' One News, il-kap eżekuttiv ta' Sigma Eman Pulis spjega li din il-fira se tkun ta' opportunità għal dawk il-persuni li tilfu l-impjieg fil-pandemija. Fl-istess waqt innota li l-pandemija żidet l-attività fis-settur, għal daqstant numru ta' kumpaniji tal-gaming qed ifittxu li jkabbru ir-riżors uman tagħhom. Dis-sena sfortunatament ħabba COVID ma stajniex nlaqgħu il kulħadd kif nagħmlu s-soltu, però daqstant ma qtajniex qalbna. Allura ħajkonna esibizzjoni virtwali, ħajkonna l fuq minn 150 kumpanija tal-gaming illi ħajkunu qed jesibixxu. Din il-konferenza virtwali se tkun kompletament interattiva u se tinkludi pjattaforma biex daw kollha li jattendu jkunu jistgħu jikkomunikaw. Minkejja differenza fil-mod li se tiġi organizzata, din il-fira mistennija tattira mal-5,000 spettatur u rappreżentanti minn 150 kumpanija tal-gaming. Kull min jixtieq ikun parti minn din il-fira jista' jirreġistra fuq is-sit elettroniku ta' Sigma. U dawk kollha illi jixtiequ jittantaw xortihom fl-industrija tal-gaming inħeġġiġhom minn qalbi sabiex fil-25 il-26 ta' Novembru jidħlu f'din il-konferenza virtwali minn fuq il-laptop tad-dar tagħhom sabiex ikunu jistgħu jattendu, jistaqsu d-domandi, ifittxu impjieg u jekk il-bambin irid isibu anki karriera f'dan is-suq tassew importanti għal Malta.